Grazzi li għaziltu li tkunu maħna l-lum f'Xtra. L-lum ħanħarsu lej żewġ suġġetti differenti. Ma għajja nibdaw bl-ewwel tema. U t-tema din il-ġimgħa li l-in mill-budget, li l-in mill-kontroversji tas-soltu, bdejna nitkellmu dwar suġġett ieħor. Is-suġġett tal-klima, it-tema tal-klima. Fl-aħħar qisu f'daqqa waħda kulħadd qed jinduna li għandna bżonn nagħmlu xi ħaġa. U magħna fl-istudju biex nitkellmu dwar dan is-suġġett, propju il-Ministru li fi żmienna konna jgħidu l-Ministru tal-Ambjent, ma llum għandek akronim, mhux akronim insomma, dekasteru mqassam mod sabiħ. Jose Herrera, ningrazzjak tal-li sibtilħin biex kun magħna, Jason Soppardi li huwa tista' tgħid Shadow Minister għal Jose Herrera. Qabel ma nibda bik, Ministru. It-tlieta filgħaxija kien hemm tista' tgħid konverġenza fuq mozzjoni. Imma qabel ma wasalna għal dik il-konverġenza biex ikun mozzjoni fuq x'għandna nagħmlu bħala pajjiż fuq il-klima, inti qajjimt numru ta' punti. Numru ta' punti, għamilt press conference, x'kien l-iskop tal-potenzjalista? Meta intom ovvjament ressaqtu l-idea tagħkom dwar il-klima. Ġimagħtejn ilu bejgħet ieħor issa proponejna il-motion fil-Parlament. Bdejt naħdem fuqha fil-bidu tas-sajf u nsellimlhom hawnhekk ma' Fredrik Soppardi. Diskutejnija fil-grupp parlamentari matul is-sajf. F'Settembru kien hemm il-Parlament taż-Żgħażagħ fil-11 ta' Settembru fis-Sejr Spal fejn għamlu talba partikolari lill parlamentari Maltin illi japprovaw l-emerġenza tal-klima. Ġiet ippreżentata 15 ilu. L-iskop kien fil-motion li niddikjaraw emerġenza tal-klima, din ngħidu u għedna u għax huwa fatt, hija verità, il-Mediterran u l-Malta għandha interess partikolari, aħna l-Maltin għandna interess partikolari, għandna teddida eżistenzjali. Il-Mediterran huwa l-iktar reġjun fid-dinja li qiegħed jisħon bl-awla bl-iktar rata mid-dinja kollha. U allura bażikament ridna niddikjaraw, però mhux niddikjaraw biss, għax tiddikjara tista' tagħmilha f'inkwadru twaħħalha mal-ħajt u taqafhem. Edna fil-motion u ridna illi jkun hemm kumitat struttura parlamentari illi ikolla ir-rimit fuq dan is-suġġett. It-tielet net illi il-gvern kif qed jagħmlu diversi pajjiżi fl-Ewropa bħal l-Olanda, bħal Franza, bħal Danimarka u Finlandja jintrabat ikun min ikun il-gvern sal-2030, 2050 x'għandhom ikunu l-miri ta' tnaqqis fl-emissjonijiet. Dak hu fil-qosor ħafna xi proponejna, kena dibattitu il-ġimgħa li għaddiet illi għajr il-ħabib tiegħi il-Ministru Herrera il-kummenti u l-interventi ta' deputati tal-gvern we were taken aback bil-viciousness, bil-violenza, bl-aggressività, tajjir u insulti, blejja partikolari, manka lej sħabi, ma jimpurtax. Għajna ninsistu illi ejja nilħu kompromess, ejja nilħu tirbaħ il-vuċi ta' raġuni li ħaġa nazzjonali mhux ta' partit. Kienu strumentali nsellmilhom minn hawnhekk il-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ illi filgħodu it-tlieta ħarġu sqarrija 31 għaqda kif inti taf jappoġġjaw din l-idea, din il-mozzjoni, din il-proposta. Il-Ministru Herrera ltaqa' magħhom fl-4:09 wara nofsinhar ċempilli ftit wara, iltqajna fil-Parlament u kien hemm konverġenza, kien hemm kompromess u fil-għaxija il-vot seta' jgħaddi unanimu. Ok, mela bażikament hemm mozzjoni, l-mozzjoni kien hemm daqsxejn ta' diskussjoni kif tista' tinbidel biex tkun aċċettabbli għall-gvern u għamiltu l-mozzjoni. Iżda mal-mozzjoni fil-budget kien hemm numru ta' mużuri, hawn min jgħid li kienu bidu tajjeb, hawn min jgħid li kienu kontinwazzjoni, hawn min jgħid li mhux biżejjed. Inti żgur se tgħid qatt ma jkun biżejjed. Iżda lil mill-mozzjoni, bħalma ntqal qabel issa fid-dal-programm nistgħu nagħmlu 1100 mozzjoni, nistgħu nagħmlu 1100 weda, nista' npoġġi idea fuq sidri u ngħid jiena kemm inħobb l-ambjent, ma realistikament meta niġu għall-fatti. X'qed jagħmel il-gvern? X'inhu huma l-affarijiet konkreti li qed jagħmel il-gvern? L-għonet fl-addenda li jiena għamilt għal mozzjoni preżentata mill-oppożizzjoni, jiena speċifikajt b'aktar dettal x'inhu huma dawk il-miżuri li wieħed irid jieħu biex jikkombatti il-problema tal-klima. Ġifieri, qabel il-mozzjoni kienet aktar affermazzjoni ta' prinċipju u ta' punt. L-addenda tiegħi laħmet aktar, fl-opinjoni tiegħi ovvjament, iktar il-mozzjoni billi għadna x'hemm bżonn isir. U dak li qed nipproponi jien issa ġie wkoll aċċettat mill-oppożizzjoni u ħadd pjaċir illi wasalna f'konverġenza bejnietna. Għax iva veru fuq suġġett bħal dan li inti kollok konverġenza hija ħaġa tajba.
Hemm numru ta' miżuri. Ħansemmi xi wħud. Hemm numru ta' miżuri li qed iresqu il-Malta iktar lejn il-lik kif jgħid il-Malti. Per eżempju li intom tintroduċu mal-200 point fejn jista' jiġu iċċarġjati karozzi tal-elettriku. Kien hemm diskussjoni dwar ukoll li jiġu introdotti green corners, kantonieri ħodor, ħadidu hekk fil-ħwienet biex fejn ikun hemm il-deċiżjoni dwar il-plastik. Iżda dawn huma too little, too late. Dawk huma għal dak li għandu x'jaqsam mal-klima, dawk huma aspetti ngħidulhom soft policies. L-iktar waħda iebsa u l-iktar waħda importanti hija policy li tnaqqas l-ammont ta' karbonju mur fl-arja mod dirett. U minn studju li sar, għandek 41% tal-karbonju li jmur fl-arja illi jiġi mit-traffiku. Għallu inti qatt ma tista' inti tersaq lejn carbon neutrality jekk inti ma tindirizzax il-problema. Mhix l-iktar waħda faċli, għaliex aħna l-percentaġġ ta' karozzi li jimxu l-elettriku f'Malta huwa wieħed mill-inqas fid-dinja. U allura rridu nuħdu passi tragonjani. Waqt li titkellem fuq dan il-punt, nitlob reġija. Turini id-dati. Qed insemmu di tal-elettriku, turini id-dati tat-targets li qed jużaw pajjiżi li għandhom pajjiżi oħra. U fosthom naraw pereżempju tan-Norveġja, Scandinavian countries. Daw għandhom mbagħad għandek l-aħħar tal-aħħar net għandek il-Franza u l-Ingilterra mela għandek Norveġja 2025 l-2025 u mbagħad l-2030 għandek pajjiżi oħra u mbagħad għandek il-Franza u l-Ingilterra 2040. Malta qed tgħid nikkwota il-Prim Ministru mbagħad indur daqsxejn fuq ġejsem qabel kumment żgħira qed tgħid aħna nixtiequ nkunu minn tal-ewwel qabel kulħadd. Mhux qed forsi naġru żejjed qed niġru qabel ma inti tagħmel data, tifissa data, trid tkun ċert li inti għandek in place dawk il-miżuri kollha holistiċi li trid tieħu. X'kella tajt data u ma sirx. Però aħna jiena qed mmexxi kummissjoni u l-lan tiegħi huwa li jkollna data viċina u li tkun data ambizzjuża ħafna. Però mhux biss li inti kollok id-data ta' meta jifqu dawn it-tip l-importazzjoni ta' tip ta' karozzi, imma li inti min għandu karozza tħajru biex ineħħiha. Għax il-Maltin iżommu l-karozza 14-il sena. Allura kiena sempliċement nagħmel data u l-karozzi l-oħra ħajqgħu fis-suq jew jintużaw 14 sena oħra, 20 sena oħra. L-effetti nħossuhom wara. Konxu mill-fatt li kif issemmi data se jkun hemm daqsxejn ta' reazzjoni mhux ħażin hemm barra mhux hekk ġaħra. Qed nagħmel I'm getting on board ukoll, nkun ferm magħhom ukoll u qed negozjaw magħhom ukoll, niddibattu magħhom ukoll. Il-players il-prinċipali, ġifieri l-importaturi u minnu ħafna ditti ta' karozzi li jaqqas għamlu it-transformazzjoni għal. Però jidher li ħajkun hemm konverġenza anke fil-prezzijiet sa l-2022-2023 ħajkun hemm konverġenza ta' prezzijiet ukoll għal dak il-karozzi. Ġestran Soppardi, il-dikjerazzjoni tal-politiċi li hija waħda tajba, hija waħda pożittiva li jabbraċċjaw inizjattivi fuq il-klima iġġib magħha ċertu pis. Għalfejn? Ħanati eżempju żgħir li ġrat dawn l-aħħar 4 ijiem. U b'ebda mod met nipprova noħodha kontra din l-inizjattiva. Jiġi mħabbar li l-air show se jerġa' jidħol f'Malta. L-oppożizzjoni tfaħħar il-fatt li l-air show terġa' tidħol f'Malta. Qed nitkellmu fuq l-air show tar-Red Arrows u l-affarijiet kollha. Xi ħaġa li kolli nammetti jien ukoll nieħu biex nara. Iżda huwa fatt magħruf li dawn tip ta' air shows jikkontribwixxu tniġġis, kważi nagħmlu kemm bastardjata, iktar minn xahar kważi karozzi fit-triq. U għax għandek konċentrazzjoni ta' aeroplani. Jiġifieri jiena mhux b'ebda mod qed tipprova ngħid le tal dawn l-affarijiet, imma qed ngħid daw id-dikjarazzjonijiet, daw il-mozzjonijiet tpoġġi ċertu pis fuqhom, jiġifieri inti konxju minn il-kwistjoni li issa kull pass li tagħmlu għandha ċerta rabta ma' dak li qed tgħidu. Naħseb wieħed l-argument li huwa wieħed sensittiv ma jistax lanqas u hija domanda wieħed jifhimha mingħajr ma jrid jibbanalizza s-suġġett. Għaliex b'dak l-argument allura ngħidu issa ma nsifrux aktar bl-ajruplan, pereżempju. Naħseb ejja nkunu ftit issa hawnhekk saqajna mal-arx qegħdin nagħmlu. Nirrikonoxxu l-fatt li għall-ewwel darba wara ħafna xhur il-Partit Nazzjonalista
set di aġenda u s-soċjetà ċivili ħarġet unanima favur inizjattiva tal-Partit Nazzjonalista. 1. 2. Kifet fil-Parlament, pażżajra l-Parlament, pero pasta ġgant tas-soċjetà ċivili, partikolarment laqdiet taż-żgħażagħ. Issa però huwa qegħdin naqblu u l-Ministru qabel miegħi u din għalija l-ikbar rebħa li għamilna l-kol flimkien mingħajr ma ħadd ma tilef. Illi id-dikjarazzjoni u li qed issegwi pajjiżi oħrajn, parlamenti oħrajn, l-ewwel parlament li ddikjara dikjarazzjoni tal-emerġenza tal-klima kien House of Commons fl-ewwel ta' Mejju, wara proposta ta' Jeremy Corbyn inċidentalment l-oppożizzjoni fl-Ingilterra. L-oppożizzjoni iktar sibu faċli biex tagħmel mozzjonijiet bħal dawn biex ikunu ferma. Però f'ħaġa bħal din emmint u emminna li għandu jirbaħ l-interess nazzjonali. Id-dikjarazzjoni trid tkun segwita s-sappassi. U fil-ġranet li ġejjin għandi l-commitment tal-Ministru u ħaniltaqgħu l-ġimgħa d-dieħla biex nibdew nabbozzaw l-emendi ħalli l-Kumitat tal-Ambjent tal-Parlament nagħtuh is-snien nwessawlu r-remit tiegħu sabiex jibda jiddiskuti din it-tema ta' kull sena naraw fejn qegħdin. Inti sewwa għamilt f'dawk il-istampi li jurejt ta' diversi pajjiżi fejn qegħdin jew x'in il-mira tagħhom sal-2025-2030. Jiena, pereżempju, ninkwieta waħda mill-affarijiet li rrid niddiskutu kif Nature Trust toħroġ tqarrija din il-ġimgħa ma kontx naf jien u tħabbar tikxef tiżvela illi Malta flimkien mal-Bulgarija u r-Rumanija ġewwa laqgħa fil-Lussemburgu ġimagħtejn ilu kienu qegħdin jibblokjaw inizjattiva tal-Kummissjoni Ewropea biex jonqos ikun hemm tnaqqis tal-emissjonijiet fl-ajru sal-2030 b'ċertu ammont. Mela Malta, bl-istess argument tiegħek allura l-Gvern Malti 15 ilu qal illi ma jridx li jkun hemm tnaqqis. Issa però ma rridx, by the way, id-dibattitu fuq il-budget u l-Ministeru tal-Ambjent u nhar it-tnejn mhux se nagħmel hawnhekk il-kritika tiegħi ġejt hawnhekk biex inizjattiva pożittiva li ngħid l-Ministru ma ta' qed diskutu hemm ħafna xi kritika, però il-mument li qed nitkellmu fuq l-emerġenza tal-klima hija xi ħaġa beyond partisan politics. Ejja nagħmlu a United Front kif irnexxielna nikkonvinċu u rebħet il-vuċi tar-raġuni. Mela rispondini fuq dan-punt fuq l-aġenda x'kelma ħaġa. Mela fuq dal-punt li semma ta' Nature Trust fejn qed jgħid il-Gvern Malti qed jopponi oġġezzjona li id-data tinbidel meta nibdew nagħmlu ċerti sagrifiċċji. Imma x'qed insemmilek xi ħaġa importanti għal żmien twil u mhux taħdem din l-amministrazzjoni, tal-amministrazzjonijiet preċedenti, miżmien is-sittinijiet, is-sebgħinijiet, eċetera, eċetera. Il-baħar bejn Malta u Sqallija kienet fost l-iktar ibħra fejn jgħaddu vapuri u jikkontribwixxu għal kontaminazzjoni tal-arja mod inkredibbli. Dal-jumej, kombinazzjoni issa se jkun hemm obbligu minn dawn il-vapuri li naqsu l-ammont tas-salfer. Il-Ministru rridikolawni wajruni għax semmejta fil-mozzjoni. Aħjar saqsih Għandik risposta għandna għamil mistoqsija. Il-punt tiegħi huwa dak kien każ klassiku fejn gvern żgħir bħal Malta tista' tintervjeni fuq xi ħaġa importanti. Aħna x'nistgħu nagħmlu lokalment huwa limitat għad-dinja, ma xi ħaġa bħal di, ma kenniex inkunu iktar proattivi. Kienu iktar nintervjenu biex inbidlu l-affarijiet. Affarijiet li nixtieq wieġeb. L-ewwel fuq l-aġenda, l-ewwel il-Maltin kienu fost l-ewwel pajjiżi, Malta kien fost l-ewwel pajjiżi li poġġiet il-klima fuq l-aġenda x'aħna minna liġi fi 2016 li bidu fuq rispett fuġġiet l-oppożizzjoni illi ġiġa kienet kreat il-mekkanizmu ġiġa kreat il-mekkanizmu biex wieħed jereb il-problemi tal-klima u ma tweġeb wara. U ġifieri ġiġa kellna strutturi u ġiġa mod indirett affermajna li hemm emerġenza fil-klima. L-unika ħaġa terminoloġija li kienet qed tuża f'dak iż-żmien kienet terminoloġija oħra. Tieni net fuq il-kwistjoni tat-salfer fuq il-kubrit. Nerġa' nafferma li l-mozzjoni tal-Partit Nazzjonalista fuq dan kienet totalment żbaljata. Għaliex? Għaliex il-ħsara li ħorġ mill-kubrit mill-salfer ma jaffettwax il-klima, jikkrea partikelet matter jagħmel ħsara lil bniedem daqs il-klima, jagħmel ħafna ħsara, però ma jaffettwax il-klima. Il-klima jaffettwaw dawk il-molecules li jritjenu il-heat u allura inti jkollok heating effect fid-dinja, coating fid-dinja, greenhouse effect.
u tisħon id-dinja. Il-parti kredmer l-oħra hija noħsar ora. Issa ħan rispondi domanda tiegħek. Ma ħassarlek il-fil, ma ħassarlek għandek raġun li s-salfer ma jkontribwix għal climate change. Iżda l-emissjonijiet mill-vapuri jikkontribwixxi għal climate change għax hemm affarijiet oħra. Li minn dak kollu. Nispendi d-domanda tiegħek. Da mhux xi tort ta' xi gvern jew ieħor. Fuq dak l-IMO. Li aħna dejjem ħadna pożizzjoni. L-IMO, International Maritime Organization, għax il-telespettaturi forsi ma jafux. Aħna dejjem ħadna pożizzjoni bħala Malta. U anki l-oppożizzjoni ħadha din il-pożizzjoni, ġifier nagħmluha ċara. Peress li aħna pajjiż maritmu u aħna parti sostanzjali minn ekonomija tagħna tiddependi fuq attivitajiet maritmi, aħna dejjem għedna illi hija l-IMO illi trid tieħu l-inizjattivi, mhux l-Ewropa per se biex ikun hemm inizjattivi biss għall-Unjoni, biex għanna nimxu qoddim, irrid ikollok pożizzjoni mondjali għaliex. Għax inkella ma qed tissolvi xejn, jkollok leakage, il-vapur inflok ma jiġu reġistrati Malta jew Ċipru, wherever, jmorru reġistrati f'pajjiż barra l-Ewropa, l-emissjoni tibqgħu hemm u jkollok inflok ma jkollok kull ma jkun hekk telf ta' attività ekonomika. Għalhekk aħna dejjem għadna l-inizjattiva trid tieħu l-IMO, sa l-IMO qed tgħid illi jirti kollok decrease ta' sulfur minn 3.5% għal 0.5%. La għed l-IMO. Li ħaġa tajba, aħna jien qed niddiskuti ma' trasport pubbliku xi miżuri rridu nieħdu għal dan il-għan minn se jkun pereżempju regolatur ta' ħadin. Imma din mhux se teffettwana ekonomikament għaliex din hija pależi mad-dinja kollha. Mhux għal Malta. Qabel ma ngħaddi għal break u jkollna parti l-oħra fejn ħandaħħal ukoll mistieden ieħor rappreżentant ta' NGO. Xtaqt mod telegrafiku, għetnej li jintkom, nida Big Jason. Dan huwa punt kardinali. Gvernijiet, meta tkun fil-gvern. U ovvjament, inti meta tkun fil-gvern, tispiċċa ħafna drabi tipprova ssib il-kompromess. Mhux il-kompromessi, il-kompromess fis-sens l-interess nazzjonali, l-interess ambjentali, ekonomiku, eċetera, eċetera. Dan huwa punt validissimu li tisemmi l-Ministru. Aħna għandna reġistru ta' dajes u għandna issa l-obbligu tal-ambjent. Dan il-bilanċ, mod telegrafiku, t-nejn li jintkom, mux s-nerġana nirrepeti l-istoqsija, dan il-bilanċ, taħsbu li nistaw nirħu dal-bilanċ u diffiċli immens. Rispostija Iva, mux qed nivvintaw ir-rota, għatta fil-mozzjoni ta' fil-Parlament, portijiet fil-Bahar Baltiku, bħal Helsinki, bħal Copenhagen, Antwerp, Rotterdam, Aberdeen, kollha għandhom struttura biex kull vapur li jidħol fil-port tagħhom għax hija emission control area u l-Bird Life infaħħaram li trapportajb ħafna fuq dan is-suġġett, il-vapur irid ikun ikollu ċertu filters u jew inkella jkun xibtu xor ikun imqabbad mal-electricity grid. Din gost il-bieraħ l-MP laburista Mirjam Dalli ħadd ipprov bidalja tuħu l-mertu ta' xi ħaġa li fil-fatt tartien fil-mozzjoni tagħna. U l-ħbib tal-Ministru għajruni biha issa nieħu gost li defeat is an orphan, victory has many fathers. Hemm żewġ azzjonijiet li ttieħdu għandek l-azzjoni li qed tieħu l-IMO u li qed tgħid illi jrid jinżel għal 0.5 ħlief f'dawk l-areas fejn għandek sulfur emission control areas. Għax riġa hemm inizjattiva fejn l-emissjonijiet ta' sulfur tiġi żero. Allura f'dawk il-pajjiżi din id-direzzjoni din ir-regolament tal-IMO ma tapplikax. Fil-pajjiżi l-oħra tapplika dik tal-IMO. Aħna sa tapplika ir-regola tal-IMO. L-ikbar investiment infrastrutturali li jagħmlu għal proprjetarji tal-vapuri, mhux l-istati, għax dawn iridu jkollu jew jinqalbu għal gass. Jew hekk biex jinqalbu għal gass irridu jkollhom capping. Aħna rridu nagħmlu, rridu nkunu kapaċi issa u qed isir studju fuq din. Nistgħu nibdew nagħmlu bunkering anke ta' gass. Ma rridu nkunu kapaċi nagħmlu bunkering ta' gass mhux iktar ħaġa faċli. U t-tieni ħaġa irrid ikollna sistema li aħna nikkontrollaw u nagħmlu reporting. Tista' ssir mela le? Ibqgħu magħna id-diskussjoni tkompla, ngħaddu għal break qasir, ibqgħu magħna inkomplu break qasir, wara break qasir inkomplu diskussjoni dwar l-istess suġġett. Grazzi li għaziltu tibqaw maħna, nfakkarkom taraw Xtra dejjem fuq TVM maħna fl-studio il-Ministru Jose Herrera, Deputat Parlamentari, Shadow Minister għall-Ambjent u affarijiet oħra, Jason Azzopardi, u għanna mistieden ieħor Christian Patch mill-grupp relativament ġdid, Extinction Rebellion, grupp li ovvjament sab ruħu fil-mhux biss ix-xandir lokali, jew l-aħbarijiet lokali, jew l-aħbarijiet internazzjonali. Christian Patch, grazzi tilli sibtu ħin tkun magħna. Extinction Rebellion. One Issue Organization. Tkellimna ftit qabel, ġifieri intom mhux qed titkellmu pereżempju fuq
l-użu tal-art jew inkella jinnaf il-baħar, l-lejja fil-baħar jew inkella affarijiet oħra. Propjament fuq il-klima. Għalfejn ħassejtu l-bżonn li tiġu flimkien? U kif ġejtu flimkien? Ġejna flimkien bażikament minħabba il-bżonn li hemm li nħoloq konverzazzjoni iktar kostruttiva fuq is-soluzzjonijiet li hemm bżonn li jiġu implementati fuq biex insewu l-problema tal-bidla tal-klima. Rajna li għalkemm hemm ħafna qdiet ambjentali li xi naqra jmissu s-suġġett ma kienx hemm maqda ambjentali li tindirizza din il-problema biss. U ħafna drabi li jiġri meta inti qed indirizza lilha u affarijiet oħra, meta qed kif qed tgħid int ma titkellem fuq affarijiet oħra minn għatt iktar soċjali u affarijiet bħal daw, isek tiddevja titlef daqsxejn il-passaġġ u rridna propju noħolqu dan l-ispazju fejn ma niddevjawx mis-suġġett ejja nżommu on target għax din hija problema. Intom kontu grupp ta' ħbieb jew kien hemm inizjattiva fuq il-social network fuq Facebook fuq affarijiet oħra u mbagħad intom ġejtu flimkien kombinazzjoni. Oriġinarjament kienu grupp ta' ħbieb, meta bdew jorganizzaw l-attivitajiet u social gatherings u affarijiet bħal daw, tisma' bihom fuq il-Facebook, jekk inti tkun interessat, Facebook ħajoffrihom l kullum il-ġurnata, allura iktar qed tkun hemm nies jieħdu interess iktar qed naraw li diġà kien hemm nies interessati fis-suġġett, sempliċement ma kellhomx. Mistoqsija li ikolli bil-fors nagħmellek. Malta jekk insifru barra minn Malta, mod speċjali pereżempju jekk tmur l-Istati Uniti li ssibu, 9 out of 10, 9 minn 10 min nies jisaqsuk Malta fejn hi. Hemm ċans ukoll li ikun hemm mapep li qastider Malta. B'ebda mod ma jfisser li aħna maħniex rilevanti, iżda jibqa' l-fatt li kull inizjattiva li nieħdu aħna u qed ngħidha bħala avukat tax-xi tagħna hawnhekk fost żewġ avukati ta' ċertu esperjenza m'iniex avukat. Hemm limitu x'nistgħu nagħmlu. Jekk aħna l-argument għadha filgħodu niddeċiedu li nkunu carbon neutral ma jkunniex iktar karozzi li da. Xorta waħda, dak li nagħmlu se jkollu ftit taffett fuq dak li jiġi madwarna. Għalfej għandna meta jiġi xi ħadd antipatku bħal meta qed nipprova nkun bħalissa. X'tirrispondi issa? Naqbel perfettament tiegħek. Miegħek aħna tant fiċ-ċokon tagħna l-impatt tagħna fil-verità huwa żgħir ħafna, però l-impatt tagħna kapaċi jkun kbir fejn jidħol imbagħad tmexxi l-eżempju. Mexxejna kemm il-darba qabel, mexxejna fid-drittijiet ċivili, anka fil-sebgħinijiet meta ir-relevanza, meta Malta għalfet ir-relevanza tal-liġijiet marittimi u fis-sebgħinijiet mexxejna fin-Nazzjonijiet Uniti biex jinħolqu il-liġijiet marittimi għax rajna l-interess. U d-darba għandna bżonn ukoll u grazzi lill-Parlament li qed jieħu l-inizjattiva għax aħna bħala gżira aħna wieħed mill-iktar postijiet vulnerabbli fl-Ewropa. L-impatt tagħna jista' jkun allura li nitkellmu u nuru l-eżempju. Waqfek sekond hawnhekk. Mela, 7 punt importanti. Malta kien hemm ħafna stanzi f'daw l-aħħar 40 sena li ħadet inizjattiva. Kien hemm inizjattivi li kienu iktar kontroversjali minn kien hemm semma tal-famuż Arvid Pardo kien hemm ukoll insemmih Perit Mintov l-idea ta' nuclear free seas fil-Mediterran. Kien hemm ukoll inizjattivi oħra marbutin ma' issues li ma kinux forsi kosmopolitani, iżda dak li għandna xaqsam semma drittijiet ċivili. Ġifri Malta fiċ-ċokon tagħha tista' tkun inizjattivi. Inti issa minkejja li inti tkun flimkien ma' ministri fl-Unjoni Ewropea. Malta, x'sem jista' jkollha biex tbiddel l-affarijiet? L-għonet Malta tat eżempju, pereżempju Malta kienet waħda mill-ewwel pajjiżi fid-dinja illi għandha liġi ta' sostenibilità u għandna Guardian for Future Generations u Network. Ftit pajjiżi għandhom qed jaslu. Aħna konna wieħed mill-ewwel pajjiżi li għandna liġi li tirregola l-klima. Ġifieri ħadna inizjattiva unanima fil-Parlament proposta mill-Gvern fil-2016 biex għandna din il-liġi. Wieħed mill ftit pajjiżi fejn għandna ambaxxatur responsabbli direttament għall-klima. Issa bħal pajjiżi oħra affermajna stat ta' emerġenza bil-kollaborazzjoni u l-organizzazzjoni tal-oppożizzjoni, però aħna rridu nkunu voċiferi, però fl-istess nifs rridu nkunu saqajna mal-att. U għanut li wieħed jippritka oġġett meta jaf li biex
jimplementa dak l-oġġett f'pajjiżu, l-ewwel irid jaqbes ċertu hurdles. L-għar ħaġa li tista' tkun li tkun bigot. Ġifieri barra titkellem mod u f'pajjiżek timxi mod ieħor. Ok, mela fuq dal punt partikolari, jien għandu niftakar konferenza stampa fi żmien Barroso. U Barroso kien għam ġurnalista, daw tal-Brussel nidilhom jien. U staqsieħ kien ġurnalista mustaċċuni, mhux ġurnalista periferali nidilhu jien li waqa' mis-sema. U da għallu inti titkellem fuq il-klima. Għallu mbagħad fil-weekend meta tmur lura d-dar Portugal, issuq il-4x4 li konsidrata f'kunċett mill-ambjent li bħal-iktar karozza li da. Ħajkolli nerġa' nistaqsik, mhux fil-konfront ta' Jason Zoppardi, sa fil-konfront ta' politiċi. Qabbejtu lilkom infuskom b'ċertu responsabilità. Kemm taħseb li l-politiċi taż-żewġ partiti, ta' partiti oħra, se jkunu kapaċi to live up to their ħanidu hekk, to the music ħanidu hekk. Dimentu sa' kemm il-politiku u nemmel li għandna jkunu politiċi b'foresight, Malta will punch above its weight. Ma nibdu ftit ta' kronoloġija u semmejta sibt li għadda kelli seminar mal-President Emeritu Merilius Kolero Preka u semmej hawnhekk ukoll. Tidda xejn tablata fis-67 ħarġet kunċett illi l-Amerika u r-Russja kienet dawa madornali għalihom li riżorsi fih il-baħar ikunu common heritage of mankind. Da xejn tablata ħarġet bil-kunċett ta' common heritage of mankind. Fl-ATA tidda xejn tablata kien il-gvern ta' Fennek Adami u nsellimlu professur David Attard ħarġ bil-kunċett fl-ewwel fil-ġus Magħquda u George Bush kien adamant kontra. Pero għaddit ta' Malta u perswadejna xi darbħet il-vuċi tar-raġuni, loġika tal-persważjoni. Climate change as a common concern of mankind. Fl-88. Iktar qudiem kien hemm iktar minn dawn il-miżuri u jiena dak li għad is-sibt nagħmluha pubblikament. Ġenwinament bħala Malti, mhux bħala membru parlamentari nazzjonalista, kemm nixtieq li pajjiżi bijiet il-Ministru tal-Ambjent, bijin il-Foreign Office, jieħdu l-inizjattiva li Malta tkun il-flag bearer biex il-Mediterran kollu ikun an emission control area, jiġifieri. U l-Ministri ta' Franza u Spanja diġà dan iddikjaraw li ma favorih. Kieku Malta tista' tieħu l-lead. Jiena ma rridx iktar pajjiżi jkun assoċjat fl-aħbarijiet internazzjonali ma' skandli ta' korruzzjoni u ħasil tal-flus. Meta kienet l-aħħar darba li pajjiżi issemma fl-aħbarijiet internazzjonali xi ħaġa pożittiva. This is one of them. Li Malta tkun leader fil-Mediterran, Malta għandha kredenzjali, iż-żewġ partiti fil-politika barranija tagħna, tajjeb, li dejjem ippreżentajna United Front. This is an opportunity, u by the way, u nagħlaq hawnhekk. Kemm semmejna teddid huwa teddid eżistenzjali il-bidla fil-klima. Pri-opportunità, speċjalment ta' ċertu green jobs. Il-ħin tar, ma nixtieq nagħlaq bejkom bad nagħlaq kumment mhux tradizzjonali Christian minn Extinction Rebellion. Titkellem fuq is-seka, ġifieri jkollok sulfur emission control area, dik hija l-inizjattiva li għaddejja bħalissa, mhux fuq emissjonijiet in ġenerali. Hija inizjattiva li tiġi buttata ħafna mill-Ministru l-ġdid tal-Ambjent u tal-Klima Taljan. U jiena ntqajt miegħu kelli numru ta' bilaterals u l-pożizzjoni tiegħi għax jiena għandi wkoll interess ta' pajjiżna hija segwenti. Illi qabel aħna ma nistgħu nirraġġunġu s-seka, trid tkun aċċettata mal-Mediterran kollu, mhux tkun biss parzjali. Għax inkella kull ma ħajġri jkollok leakage, ġifieri x-ship reġistrer tagħna jiġi żmantellat u jmur reġistrat x'imkien ieħor. Aħna ma rridux imbagħad inkissru l-ekonomija Maltija laqas. Allora jiena għandi obbligu wkoll u preokkupat ukoll bl-ekonomija Maltija. Ġifieri jiena rrid nassigura li biex jiena nidħol f'aqda bħal din li tkun tikkaverja l-Mediterran kollu. Apparti dak, irdu jiżiju konklużu l-istudji biex jaraw l-impatt ta' dak kollu u mhux jiena intrabad bil-ġurnata u bħin qabel ma jiena nkun naf x'sar dak l-istudju. Faċli li wieħed jgħid meta tiġi timplementa u ma x'tagħmel jkollok leakage tal-ship reġistri tagħna kollu, nitilfu x-xogħol kollu fil-Freeport, nitilfu l-bunkering kollu tagħna. Hekk qed tgħid inti hekk jiena nidħol torbot il-stati mezzani kollha, hekk ikun l-aħħar mistoqsija hija bażata fuq dan Ewropej mhux l-aħħar mistoqsija u għandna minuta kull wieħed se ndawwar id-diskors u nispiċċa bik. L-aħħar minuta li
għandna 3 minuti, minuta kull wieħed. Something has to give. Ma jistax ikun li something has to give. Issa, fl-opinjoni tiegħek, issa dal-mument. What has to give? Ġifieri biex aħna naslu biex aħna nimplementaw minn ngħaddu mill-kliem għal-fatti, mill-kliem mill-paroli għal-fatti, something has to give. Kieku inti għandek il-poter fidejk u għandek id-dritta li timponi. What would you x'tiddeċiedi li għandu jinbidel minnu fih? Jina naħseb rridu nagħmlu pjan, naraw l-ostakli għal dak il-pjan x'inhuma, naraw kif ħanelbuhom dawk l-ostakli, kif ħanneħħuhom forsi wkoll. Jina naħseb għalkemm semmejna li Malta żaru forsi naħsbu li hija limitazzjoni, naħseb hija opportunità għax Malta peress minħabba ċokontana nistgħu nbidlu l-affarijiet ħafna iktar malajr minn pajjiżi oħra. Okay. Kieku kellek timponi xi ħaġa issa, qed titkellem issa fuq xi ħaġa mikro, mhux xi ħaġa mhux retorika issa titkellem, qed titkellem lilek Jason, inti bħala inti għadha fil-ħodu tispiċċa għandek il-Dikasteru tal-Ambjent u għandek l-appoġġ kollu tal-Kabinett u tal-Prim Ministru l-ġdid. Whoever that may be. Natakom, whatever the point, inti se tiddeċidi, se tbiddel. Kun hemm ir-rieda ġenwina u rieda tal-azzar illi dak li għandu jisir u allura l-obbligi li Malta daħlet anka sal-2020 li wassana d-dieħla mal-Unjoni Ewropea, għasab wara l-2030, ikunu żgurati. Meta tinsemmu l-porti l-kbir, verament m'għandix taqsam il-kwissjoni tal-cruise liners mal-affarijiet relatati mal-greenhouse effect. Iżda, hemm studji inti taf tal-birdlife li l-pollution fl-area tal-Grand Harbour hija 150 times more minn għal-Domoro Street Marsa. Verament m'għandix impatt dirett fuq il-klima. Immek nistgħu nagħmlu xi ħaġa biex innaqsu. Medium term mhux minnhom għall-għada. M'għandniex nippruvaw nagħmluha ma ntilfux jobs ġewwa Aberdeen, ġewwa Stockholm, ġewwa Finland, ġewwa Copenhagen. Għandek 90 seconds bħal tal-design sekonda ta' xi aħbarijiet ta' xi da. Teknikament, x'taħseb li huwa fattibbli li jiġi implementat li inti bħala Ministru tgħid jien għamilt pass vera. Mela, nirrikonoxxi illi hemm emissjonijiet li ġejjin mill-aspett maritmu li s'issa m'hemmx regolamenti Ewropej fuqhom. U hemm ukoll emissjonijiet kbar li ġejjin mill-avjazzjoni. X'inhu xogħolna bħala pajjiż? Illi nagħmlu pressjoni fuq żewġ fora internazzjonali l-IMO u l-ICAO dik hija tal-avjazzjoni għax hekk ma jkunx hemm commitment dinji bħal Paris Agreement fuq dan is-suġġetti ma jistgħux jiġu implementati għax kull ma jiġri jekk inti tieħu azzjonijiet parzjali jew raġjonali, jkollok li jiġu jmorru x'imkien ieħor. Allura inti trid tuża l-politika internazzjonali tiegħek, is-soft diplomacy fil-environment ukoll biex iġġiel dawn l-istituzzjonijiet mondjali jieħdu jaffermaw il-pożizzjonijiet huma u hekk qed nagħmlu. Christian Patch, Extinction Rebellion, ħadd pjaċir li ġejt. Dan huwa perjodu fej qed jilfaqsu konna titkellmu ħafna għaqdiet ambjentali li kieku daw kollha jingħaqdu flimkien bħalma konna qed ngħidu minflok tim żgħir tkunu tim kbir. Ġesan Zapata ħadd pjaċir li ġejt. Ministru José grazzi tal-li ġejtu. Ibqgħu magħna id-diskussjoni titkompla se nitkellmu dwar il-rewixta li seħed din il-ġimgħa mimlija affarijiet ma' żewġ protagonisti differenti.